Mr. Corona, grazzi ħafna li għajt l-istadina għal din l-intervista. Grazzi li l-ek Mark tal-isteditni għalb dell-udjenza tan sabiħa, vera tniħu gost narakom. Ok, x'ismek propja inti? Jien jisimni Novel Coronavirus. U għalfejn korona? Għax għandi koruna mad-dawra tiegħi. Fejn il-korona, ma tidirx? Ele inti ma tistax tara, biex tara tittuża lenti partikolari, lenti sofistikata, speċjalizzata, x'tejdu la? Mikroskopju. Dak hu l-oroskopju. Le, mikroskopju. Iva, xina twelit taħt stilla tajba ħafna, imma ndunaw bija fil-31 ta' Diċembru tas-sena li għaddiet. Dik id-data ma nistaqat ninsi għax kienet l-ewwel darba li rnexxi li nidħol ġo bniedem. Sabuni ġo suq tal-ħut fiċ-Ċina. Propjament il-bużnanni tonnanni tiegħi jiexu ġo l-bejjem biss. Imma jiena li għamluni b'difett. Dan id-difett ġitni tajbax, dan id-difett jiena nista' nidħol ġo n-nies, nista' ngħix ġo n-nies u exit popolari, id-dinja tapprezzak aktar, Iżguri, ma issa li tħalt ġo n-nies, it-tobba qed jieħdu ħafna bis-serjetà u issa dal-waqt isibu vaccinu jaqirdu. Isma' li ħorx għajlek, isibu vaccinu jaqirdu li kemm fadallhom, taf li hemm il-kuġin tiegħi mill-familja Korona ilu li feġ żmien twil u laqqas għadhom sabu xejn ħasibu għalija fadallhom. Ok, x'inhu x-xogħol tiegħek propja? X-xogħol tiegħi huwa li nidħol ġo n-nies. Imma għalfejn tidħol ġo n-nies? Kif irid ngħix jiena? Jiena ngħix billi nidħol ġo n-nies u ġo l-bejjem. Jien nidħol fiċ-ċellola tal-bima u tal-bniedem. Hekk ma nidħolx, ma nistax ngħix. Ejja, ma bir-rispett kollu biex tgħix inti ġieli toqtol in-nies. Issa jiena xejn li nagħmel. Jiena rrid ngħix. Imbagħad hekk hemm minnu dajjef jew ma jaħsibx idejh ta' spiss hemmhekk festa nagħmel. Ok, x'in tidħol ġo bniedem? X'taqtaqt meta taħdem mill-ewwel x'tagħmel? Le, nħalli dawk il-ġimgħat sa kemm insib posti. U allurek inti tkun ġo fija, ngħidu tkun ġo fija, kif tinduna li ġo fija? Tinduna jkollok għax inqabdek is-soħla, inqabdek id-den, inweġġalek grizmek, naqtalek imnifsek u fuq il-kataru, titkellem fuq il-kataru. Alright, ma kif tlaħħaq magħhom kollha? Sempliċi, kif inkun hemmhekk ġo ċellola nieħu rriedni u nimmultiplika. Timmultiplika kif? Billi nuża l-proteini tiegħek stess, jien nirriproduċi. Ok, u kif tidħol ġo l-bniedem? Mill-qtar. Itar? Flissjoni, għatiż, dik intom issibu għal-influenza normali. U tippreferi tidħol ġo xuħja u ġo tfal? Jiena ma nagħmilx diskriminazzjoni u differenzi, xuħu tfal għalija xorta. Naturalment iħallu effetti differenti. Differenti kif? Għax fi xjuħu minn għandu mat kroniku nħalli iżjed effett. Mr. Corona, x'inhi l-aktar ħaġa li tbeżżek? Is-sapun. Is-sapun għalfejn? Min jaħsel idejh ta' spiss u juża ħafna deterġenti. Fottini, ma nkunx nista' nidħol ġo fih. Imma ma tibżax pereżempju mill-antibiotics? Usma li ħora raxxajlek mill-antibiotics. L-antibiotics għal-bakterja, jien virus, l-antibiotics se jagħmel lili. Tippreferi s-sajf jew x-xitwa? Ix-xitwa aħjar. Għax in-nies jitgeħtsu aktar. Allura li tkun iktar faċli naqbes minn bniedem għal ieħor u jiena nexxi li naqbes minn serp għal bniedem. Taħseb li ma tkunx iktar faċli għalija naqbes minn bniedem għal bniedem, ħajja faċli dik. Mr. Corona, meta tħares madwarek u tara l-kulħadd kontrik, kif tħossok? Insomma, ngħidlek il-verità ħaddaq xi għalija, hemm l-ebola toqtol tant aktar nies minni, l-ebola toqtol nofs in-nies li tidħol ġo fihom. Program fuqha missa kamiltu mela fuq ġejt tagħmel program fuq l-ebola mill-programm għax jien kull ma noqtol tnejn minn kull 100. Sissa. Mr. Corona, grazzi ħafna. Grazzi lilek. Le, right.